Id-Direttur Ġenerali tal-NSO Etienne Caruana qal li f'dinja fejn iċ-ċittadini huma kontinwament imbombardjati minn data u informazzjoni, partikolarment online. L-irwol tal-awtorità huwa kruċjali biex jipprovdi statistika li hija verifikata indipendentament u mingħajr interessi. Għalli dritt tal-informazzjoni imparzjali jeżisti għal kull ċittadin li permezz ta' ċifri jkun jista' jifhem kif jittieħdu deċiżjonijiet għabbażi ta' numri li ma jkunux f'iżolament, iżda msejsa fuq riċerka estensiva. Aċċenna kif l-avvanzi fit-teknoloġija u l-AI minkejja li qed jikkontribwixxu biex isaħħu l-preċiżjoni u l-effiċjenza qegħdin jikkrew ukoll ta' sfidi u l-awtorità qed tadatta u taġġusta l-mod kif topera biex timxi maż-żminijiet. Nifhmu aħna wkoll kif in-nies qed jaċċessaw l-informazzjoni. Pereżempju fejn qabel kulħadd kien jidħol fuq il-website tagħna jfittex fuq il-news release. Illum ħafna nies imorru fuq l-AI u jaraw il-numru mill-AI. Ma l-allura qabel pereżempju konna nipproduċu, konna nipprioritizzaw il-news release, illum iridu nipprioritizzaw li d-data li noħorġu tkun tinqara mill-AI għax inkella dik ma tintażilx min-numri tagħna. Apparti minn hekk illum in-nies iktar ifittxu social media, mela allura fejn qabel konna noħorġu kummentarju twil, illum qed niffukaw iktar noħorġu dak li jidhom infographics, stampi bir-riżultati saljenti. Iċ-ċermen tal-Awtorità Maltija tal-Istatistika Dr. Karka Milleri qal li n-numri ma jqarqux u ċifri huma barometru importanti li jiddefinixxu kif qed tevolvi s-soċjetà minn diversi perspettivi. Qal li l-istatistika li tipproduċi Malta hija komparabbli ma' dik ta' pajjiżi Ewropej. Bl-aħjar mod possibbli l-mod ta' kif aħna nieħdu ritratt tas-soċjetà Maltija kif kienet, kif inhi u idealment ukoll kif ħadd iżviluppa fis-snin li ġejjin. Ix-xogħol li nagħmlu bħala statistika huwa inkwadrat ġo xogħol li jsir anke fl-Ewropa, ġifieri l-numri li nipproduċu aħna huma numri li il-framework tagħhom huwa framework li huwa Ewropew. Indirizza wkoll konferenza Direttur Ewropew tal-Eurostat Jean-Pierre Poncelet li elenka kif l-qsma tal-istatistika u l-ġbir tal-informazzjoni qed ikunu aġġornati kontinwament bilan li jwieġbu konkretament għal mod kif qed tevolvi s-soċjetà moderna.